Il-qaddisin kellhom dil-fidi partikolari li kienet fidi ta' abbandun totali falla. Il-Madonna quddiem l-Anġlu Gabriel l-aħħar kelma tagħha hija ħajsir minni skont kemmtek. Din it-telqa totali tagħha kompleta f'idejn Alla l-imbierek. Ma kienitx taf se jsir minna, imma qaltlu ħajsir minni skont kemmtek. Ma rriditx li tkun informata b'kollox bid-dettalji kollha tal-pjan tal għalija u mbagħad tara taċċettax le. Madonna qalet iva u l-pjan Alla żvolġa bil-mod fil-ħajja tagħha. Dik l-iva ma kienitx taf li se twassalha għall-Kalvarju. Ma kienitx taf li se twassalha 3 ijiem tfittex il-Ġesu b'qalba maqsuma. Ma kienitx taf li se twassalha biex Giuseppi, raġel tagħha, ma jifhimix. Imma l-iva tagħha tal-Alla kienet totali. Ma qaditx tikkalkula xi prezz kellha tħallas. U hawnhekk fejn ħafna drabi aħna neħlu eżistijej u għandna bżonn il-mudell tal-Madonna quddiem għajnejna. Marija ma kkalkulatx il-prezz. Aħna eżistijej fil-mixja tagħna qdusija. Tant drabi nibdew nikkalkulaw huma kemm titħallas prezz, kemm tittalaq ħalqek, kemm tittamel sagrifiċċji, kemm titissum, kemm titbati, kemm tittamel hekk u tagħmel hekk. Meta nibdew nikkalkulaw nifqu nħobbu eżistijej. Nifqu nħobbu. Marija hija mimlija bl-imħabba tal-Ispirtu Santu xil-Immakulata tabbanduna lilha nnifsha kompletament f'idejn Alla. Ejjew nitolbu għallum tidħol għalina quddiem Ġesu dan l-ispirtu ta' abbanduna bibtijaj. Ħalli f'dak kollu li Ġesu qed isejjaħ għalina mhux noqogħdu nistaqsu ħafna mis-soqsijiet. Ejjew nintelqu f'idejh u joħodna fejn iritu. Il-pjan jittalla lina huma dejjem miżbaħ minn dak li aħna nistgħu noħolmu u nixtiequ l-ħajja tagħna. Forsi mhumiex eżatt kif nixtiequ aħna l-ħajja. Però dak li Alla għandu għalina żgur li hu l-aħjar għalina. Fuq dil-art forsi ma nifhmuhx kompletament. Imma kif għedna fil-bidu, il-qaddisin ma jħarsux minn din in-naħa li hija r-realtà, imma jarawha minn naħa l-oħra eżistijaj. U għandna bżonn nirbsu n-nuċċjali tal-eternità biex inkunu nistgħu nifhmu r-realtà ta' hawnhekk. Jekk irridu nifhmu l-ħajja tagħna fuq dil-art b'mod sħiħ, ħeġġiġna dal-aħħar il-Papa Benedittu 16, jeħtieġ l-ħajja ta' dil-art inħarsu liha mill-ħajja ta' dejjem u mhux minn hawn. Għax hawnhekk aħna short-sighted ma narawx tajjeb, imma min-naħa l-oħra nkunu nista' naraw kollox. U Marija li din il-pellegrinaġġ tagħha wasal fit-tmiem u issa glorifikata fis-sema. Iva tista' tgħinna nħarsu lejn ir-realtà tagħna kif ħares lejha Alla l-imbierek bibtijaj. U allura jeħtieġ bib li l-Madonna tassew noħduha minn fuq il-Kalvarju biex tkun il-mudell tagħna, però mhux biss. Ġesu jixtieq li Marija tkun l-omm tagħna. Wara l-Konċilju Vatikani II, il-Papa Pawlu VI kien ta' titlu tant sabiħ il-Madonna, Mater Ecclesia, Omm il-Knisja. Il-Knisja eżistijaj għandha bżonn omm u Ġesu tajinna hija Marija. U jekk il-Madonna hija omm, minna wlieda dak li Ġesu jitlob hija li aħna nħobbuha l-ewwel qabel kollox. U l-Papa Ġwanni Pawlu II eżistijaj darba għamel din ir-riflessjoni li tanti sabiħa. Ġwanni Pawlu II kien talab sabiex aħna nħobbu lil Madonna kif ħabba Kristu stess. Forsi talba sabiħa li tesprimi din hija u Ġesu għatini qalbek għax irrid inħobb il-Madonna bħalma ħabbejta int. Il-qofol eżistijaj ta' din l-imħabba mhijiex biex impoġġu l-Madonna lil hemm fuq minn fuq Ġesu. Inħobbu l-Ġesu il-Madonna aktar nħobbu l-Marija, xejn minn dan. Imma meta nħobbu l-Marija bl-istess mod li ħabba Kristu, dak ifisser li aħna nkunu qegħdin nitbidlu fi Kristu u nkunu qegħdin nilħqu l-iskop tagħna bħala nsara. It-trasformazzjoni tagħna sħiħa f'Ġesu. U allura eżistej llum jeħtieġ nitolbu l-Ġesu jagħtina tassew l-imħabba tiegħu għall-Madonna. U din għandna bżonn eżistijaj anke fil-Knisja tagħna f'Malta. Għal-grazzja tal-Alla aħna għandna ħafna devozzjoni li l-Madonna f'Malta.
Murija f'diversi ġesti ta' devozzjoni. Però eżisti għandna bżonn imħabba vera lejn Marija. Imħabba li tmur lil minn piki. Inħabba li tmur lil minn tajjir. Inħabba li tmur lil minn drab il-Madonna. Dan huwa kollu ipokrezija. Dawn huma kollha elementi li fina l-insara f'Malta hemm bżonn li nħallu l-Ispirtu Santu jippurifikana minnhom għaliex mhumiex ġej minn Alla. Mhumiex ġej minn Alla. Mhumiex ġejjin mid-dnub u mill-ħidma tax-xitan fil-ħajja tagħna bħala nsara. L-imħabba vera li Marija hija l-imħabba ta' Ġesu u xejn iktar. U allura llum iridu nitolbu iva li mhux biss nilqgħu il-Madonna bħala om tagħna, imma nitolbu illi nħobbuha kif kien iħobba bina Ġesu. Marija bħala om eżistijej. Għandha x'tgħidilna lilna bħala wlieda. Għadna qatt ma ntqajt ma' om sissa li m'għandix xi tgħid xejn lill-ulieda. U għadni ma ntqajtx ma' xi iben jew bint li ma qalulix kemm għandi ma' mifitta. Għax l-ommijiet għandhom it-tendenza li jirrepetu. U l-Madonna bħal kull omm oħra jifitta, ma tuħx għalija ngħidilha hekk, imma jifitta. U tħobb tirrepeti l-istess affarijiet ukoll. U waħda mill-affarijiet eżistijej li l-om tagħna tas-sema tiffittana biex nitolbu hija t-talba ta' Rużarju. Illum nixtieq nimmeditaw sew u nifhmu fil-profond iż-żbuħija ta' din it-talba fi żminijietna. Ir-raġuni li nixtieq eżistijej nifhmu din it-talba li Ġwanni Pawlu T fetħilna għajnejna fl-2003 u nixtieq illi nħalluh ikompli ftħilna għajnejna fuq l-attakk li hawn fuq it-talba ta' Rużarju fi żminijietna anke fil-Knisja. Il-Papa Ġwanni Pawlu T għalilna li fil-Knisja it-talba ta' Rużarju għandha żewġ attakki partikolari. L-ewwel wieħed jgħid li hemm min fġieħ laqda tal-insara biex ninaqdu aħna l-Kattoliċi u l-Protestanti li ma jħarsux lejn il-Madonna kif aħna nħarsu lejha, allura min qed jipproponi biex inwarbu t-talba ta' Rużarju, inwarbu l-imħabba tagħna lejn Marija sabiex min għandu problema biha ma jkollux aktar problema. U Ġwanni Pawlu T għalilna din hija gidba, dan hu żball. Għaliex kif se naraw il-qalba ta' Rużarju mhijiex il-Madonna. Il-qalba ta' Rużarju huwa Ġesu. Żball ieħor eżisti li faċilment insibu fil-Knisja llum huwa dan. Illi biex nagħtu l-enfasi ġust kif għandu jkun għall-quddiesa, għas-sagramenti, għall-liturġija tas-sigħat, jiġifieri it-talb uffiċjali tal-Knisja. Nagħtu fil-ġenb it-talba ta' Rużarju. Għandu jkun sewwa li aħna poġġu fiċ-ċentru iva l-quddiesa tieħu post ma ħadd ma joħdilha xejn il-quddiesa. Hija l-oqwa talba li aħna għandna. Però b'daqshekk ma jfissirx li għandna nagħtu fil-ġenb it-talba ta' Rużarju. Għaliex it-talba ta' Rużarju eżistijej kif qal Ġwanni Pawlu T hija talba li ġiet mogħtija lilna mill-Ispirtu Santu l-Papa jgħid. Dak li ħaqsammakom huwa kollu miktub fittra li Ġwanni Pawlu T kiteb fl-2003 li ġġib l-isem Rosarium Virginis Mariae, ir-Rużarju tal-Verġni Marija. U hemmhekk jgħidilna li r-Rużarju ġie mfassal taħt il-gwida tal-Ispirtu Santu ħbib tiegħi. Mela huwa rigal ta' Alla lina. U l-ewwel ħaġa li l-Papa jgħid jenfasizza kif il-Madonna tixtieqna nitolbu Rużarju. U jeħtieġ eżisti narfuha dina, ma noħduhiex biċ-ċajt. Jekk il-Madonna titlobna biex nitolbu Rużarju, din mhijiex ċajta, din hija ħaġa serja. Jeħtieġ li nagħtu widen lil dik li Ġesu fuq is-salib għalilna hawnni ommok. Jeħtieġ nagħtu widen, isimgħu il-Papa x'jgħid. Ħafna sinjali juru li sal-lum il-Verġni Mbierka tixtieq li b'din it-talba turi l-ħsieb tagħha ta' omm tal-ulied kollha tal-Knisja li fdala l-feddej fuq is-salib fil-persuna tad-dixxiplu l-maħbub, Marawn u ibnek. Kulħadd jaf tajjeb bil-ġrajiet fis-seklu 19 u 20 li fihom l-omm tagħna, l-omm ta' Kristu, urit ruħha